Inizjattiva tal-liema fil-Kulleġġ ta' Santa Tereża skola medja f'Birkirkara immirata sabiex titqajjem kuxjenza dwar l-użu tal-Flixken Tal-Plastik u l-impatt li jħallu fuq l-ambjent tagħna. L-istudenti li jmorru jixtru fl-ixkun ilma mill-kantin tal-iskola qed iħallsu 60 ċenteżmu flok 50 ċenteżmu. Ma li lestu mill-fliexkun, it-tfal jirritornaw il-kantin u jingħataw 10 ċenteżmi lura. Il-Flixken jiġu riċiklati. L-inizjattiva bdiet fil-bidu tas-sena skolastika u nofs il-Flixken tal-ilma li nbijaw mill-kantin inġabru ġew riċiklati. Inizjattiva li sabet l-appoġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat li rrefera għall-istudenti bħala pjonieri. Dan għaliex il-Gvern għaddej bit-tħejjijiet tiegħu sabiex fi żmien sentejn din l-inizjattiva tibda titħaddem fuq skala nazzjonali. Kien fil-baġit tas-sena d-dieħla li l-Gvern ħabbar li tiddaħħal sistema ta' depożitu fuq Flixken tal-ħġiġ tal-plastik bil-għan li jonqos l-impatt fuq l-ambjent. Fil-kulleġġ l-idea nibtet mill-allima tax-xjenza Catherine Merċieqa. Hija spjegat kif din l-inizjattiva l-istudenti qegħdin jifhmu aktar li għandhom jibżgħu għall-ambjent ta' madwarhom. Mela, l-idea ġietni wara sajf nara plastik mormi ma' kull imkien, tmur fil-bajjiet, anke sempliċement tkun miexja, plastik mormi kull imkien, anke meta jkun mormi fil-żibel kif suppost, ikun imħallat ma' materjal ieħor, u qed xi ħaġa jrid isir. Jiena għandi l-opportunità li jiena teacher, allura niltaqa' ma' tfal, it-tfal nemmen ħafna fihom huma l-adulti tagħna, allura qed nagħmel xi ħaġa l-iskola. U ġietni din l-idea li taħdem diġà f'pajjiżi barranin. L-istudenti qegħdin jappoġġjaw bisħieħ din l-inizjattiva. Għax lanqas mhux se tarmi mal-art, lanqas ħadd naqqas l-iskart naqa'. Hemm qed nagħmlu proġett fuq il-plastik. Huwa tajjeb għall-ambjent u għall-baħar ta' madwarna u għall-annimali. Għax iktar kemm ikun hawn plastik iktar il-baħar ikun magħmux. Il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar l-impenn ta' dawn l-istudenti u l-allima tagħhom għal dan l-isforz favur l-ambjent.